F'Malta bħalissa hawn madwar 380 pazjent li qed jagħmlu id-dialiżi. Trattament li jsir meta l-kliwi tal-persuna jieqfu jaħdmu kif suppost. Fl-istess waqt sa Diċembru li għadda kien hemm 95 pazjent jistennew trapjant tal-kliwi. Jirriżulta wkoll li matul is-sena li għaddiet saru 17 il-trapjant. F'dan l-isfond qed tittella l-Kidney Awareness Week, inizjattiva li għandha lan li żżid l-għarfien dwar il-mart tal-kliwi u l-importanza tal-prevenzjoni. Matul din il-ġimgħa fid-daħla tal-Isptar Mater Dei isiru testijiet tas-saħħa bla ħlas bejn it-tnejn u l-ġimgħa mit-8 sas-sija. Hawnhekk tista' tiċċekkja fost oħrajn il-pressjoni u t-sokkor fid-demm. L-iktar naraw pazjenti jimirdu u jifqulhom il-kliwi permezz ta' daw iż-żewġ problemi li huma t-sokkor u l-pressjoni. Iċ-Charge Nurse ta' Renal Unit Ġużett Parnis qalet li l-ħadd li ġej se ssir mixja mill-ponta ta' Tinjes għall-Belt, sinjal ta' solidarjetà mal-pazjenti tal-kliwi. Barra minn hekk hemm ukoll informazzjoni dwar id-donazzjoni tal-organi. Persuni li għaddu mill-inħawi jiġu mħeġġa jimlew formula biex jesprimu x-xewqa li jsiru donaturi. Claudia Stafraċ fih dan it-Transplant Support Group spjegat li donatur wieħed jista' jsalva sa 7 ħajjiet, fosthom permezz ta' trapjanti ta' żewġ kliwi, żewġ kornea, pulmun, qalb u fwied. Ina naf nies li rajtom qegħdin ibatu ħafna ħajja, il-kwalità tal-ħajja ma kienx daqshekk tajba u wara li għamlu trapjant reġgħu ħadu l-ħajja mill-ġdid, litteralment. L-organizzaturi teħeġġu lill-pubbliku biex jekk jinsertaw ikunu l-isptar jieħdu x-xoqqa f'moxta u jagħmlu dawn it-testijiet. Għax fi kliemuhom il-mart tal-kliwi jista' jiżviluppa f'kulħadd, minn tfal sa' anzjani.